نشتهتو فلارد بالإيما نشتهتو فلارد بالإيما Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu ħatkun ma'kom il-koll. Mulej Ġesu, jekk trid tista' tfejjaqni. Dak li twilet għalina Ġesu għandu l-fejqan komplet, holistiku, għal kull wieħed u waħda minna. Min dan is-santwarju għażiż insellem lilek hawnhekk preżenti. Tislima bil-paċi ta' Kristu rixoxt tasal għandek li qed issegwina mid-dar permezz tat-televiżjoni, l-UTV, jew permezz tal-mezzi soċjali tas-santwarju. Nagħtu bidu billi nirrikonoxxu li għandna bżonn il-fejqan. Ħuti ejjew narfu in-nuqqasijiet tagħna. Nistqar l-Alla li jista' kollox lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb bil-kliem bl-emil billi ħallejt dmirjieti ħtija tiegħi bl-ikbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob l-imqazza Marija dejjem Verġni, l-anġlu u l-qaddisin kollha u lilkom ħuti itolbu għalija lill-mulej Alla tagħna. Eħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Nitolbu. U Alla li tista' kollox, inti urejt permezz tal-kewba it-twelid tas-Salvatur tagħna, għatina l-grazzja li narawk dejjem aħjar bl-għajnejn ta' ruħna, bibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla u miegħek jgħixu jisaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ewwel ittra ta' San Ġwann Apostlu. Eżis, min hu dak li jeleb lid-dinja jekk mhux min jemmen li Ġesu u l-Iben ta' Alla? Dan huwa dak li ġib l-ilma quddiem, Ġesu Kristu, mhux bl-ilma biss, iżda bl-ilma quddiem. U l-Ispirtu hu li jixed għax l-Ispirtu hu l-verità. Tlieta huma dawk li jiġdu, l-Ispirtu, l-ilma u d-dem. U t-tlieta jaqblu fix-xhieda tagħhom. Jekk aħna nilqgħu ix-xhieda tal-bnedmin, ix-xhieda ta' Alla hija aqwa. Din hija x-xhieda li Alla jagħti dwar Ibnu. U min jemmen lill-Iben ta' Alla għandu din ix-xhieda fih innifsu. Iżda min ma jemminx lill-Alla ikun giddeb lill-Alla, għax ma jkunx jilqa' ix-xhieda li Alla jagħti dwar Ibnu. U x-xhieda hija din li Alla tagħna l-ħajja ta' dejjem u din il-ħajja tinsab f'Ibnu. Min għandu l-Iben għandu l-ħajja, min ma għandux l-Iben ta' Alla m'għandux il-ħajja. Dan ktibtu lilkom li temnu fl-isem tal-Iben ta' Alla biex tkunu tafu li intom għandkom il-ħajja ta' dejjem. Il-kelma tal-mulej. Għas-salm inwieġbu sebbaħ Ġerusalem il-mulej. Sebbaħ Ġerusalem il-mulej, faħħal l-Alla tiegħek Sion, għax hu jsaħħaħ l-istanek ta' bwiebek u jbirkek ġewwa fik l-uliedek. U jqiegħed fi sliem it-trufijiet ta' artek u lilek bl-aħjar qamħ ixebbek u jibgħat fuq l-art il-kman tiegħu bil-ħeffa tiġri il-kelma tiegħu. U jxandar kelmtu lil Ġakob
il-liġijiet u id-digriti tiegħu l-Iżrael. Ma għamelek ma ebda poplu lil ħadd ma għarraf id-digriti tiegħu. Alleluja, alleluja, alleluja. Ġesu xanda l-Evanġelu tas-saltna u fejjaq kull xorta ta' Mart fost il-poplu. Alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Vanġelu skont San Luqa. Darba Ġesu kien qiegħed f'belt u jkun hemm raġel marit sewwa bil-lebra. Kif ra Ġesu mar, inxteħet wiċċu fl-art qudiemu jitolbu jgħidlu: Mulej, jekk trid tista' tfejjaqni. Ġesu mett idu fuqu, messu u qallu: Iva rrid kun imfejjaq. U minnu fih il-lebra marritlu. Ġesu widbu qallu: Qis li ma tgħid xejn lil ħadd, iżda mururi ruħek lill-qassis u għamel offerta għal fejqan tiegħek kif ordna Musè biex hekk tagħtihom xhieda li inti fiqt. Il-fama tiegħu bdiet tinxteret u folol kbar ta' nies kienu jmorru biex jisimgħuh u jfejjaqhom mill-mart tagħhom. Iżdu kien ifittex x'imkien imwarrab u jinġabar fit-talb. Il-kelma tal-mulej tifħir. Kull persuna tista' tgħaddi minn esperjenza fejn issib feriti jew weġat kawżati l-iktar minn nuqqas ta' imħabba li jkun hemm madwarna jew li nġorru ġewwa fina. Il-paġna qasira tal-Vanġelu tal-lum turina gratitudni lejn Alla x'dan Ġesu li twieled, dan Ġesu li sar bniedem bħalna, lilna x'se jagħtina, x'se jżidilna. U hawnhekk hawn l-esperjenza ta' fejqan. Fejqan minn marda kattiva, kiefra, il-lebra. Dakinhar fi żmien Ġesu ma kienx hawn rimedji ta' fejqan. U allura l-bniedem biex ma jgħaddix din il-marda l-oħrajn kien jiġi esklus. U saħansitra jekk jersaq jew xi ħadd jersaq lejh kien jgħid biet minni. Jiena mniġġes. Esklużjoni u dbatija. U Ġesu ifejjaq dil-marda serja, kiefra. X'irid jgħidilna Ġesu meta qed nagħmlu l-esperjenza li issa se twassalna għal magħmudija tal-mulej nhar il-ħadd li ġej? Hemm żewġ tipi ta' fejqan li l-bniedem ifittex. Il-fejqan uman li dan jista' jkun ta' diversi tipi u il-fejqan spiritwali. Il-fejqan uman, is-saħħa hija fraġli. Il-bniedem kważi kważi jintefa' kuljum bħal dik ix-xema li biex iddawwal trid tinħela. Hija esperjenza tal-bniedem illi meta jiġi fin-nuqqas ta' saħħa jinduna kemm trid tapprezza s-saħħa. U allura fejqan anke tal-ġisem, fejqan anke tal-moħħ, imma hemm ukoll fejqan tal-qalb. X'tib ta' fejqan se nitolbuh lil Ġesu? Illi jfejjaqna affettivament. Aħna nitalmu nħobbu għax insibu min iħobbna. Jien nitgħallem inħobb ġala darba nħossni maħbub. U l-bniedem jitwieled b'xewqa kbira
anzi iktar minn xewqa bżonn, għandi bżonn min jifhimni. Tista' tkun anzjan, ma jifhmunix. Min jilqani, tista' tgħaddi esperjenza tħossok imwarrab. Forsi minn dawk l-istess ulidek li tkun ħabbejt u rabbejt. U nħoss hekk il-bżonn ta' min iħobbni, li niġi milquh, li niġi mifhum u li niġi maħbub. Tip ta' fejqan meta jiena naf li Ġesu li jħobbni u għax iħobbni jien nista' nħobb u għax inħobb maħluq b'dan il-bżonn ta' min jifhimni jilqani u jħobbni. L-aħħar ħaġa. It-tieni parti ta' dan l-Vanġelu li qed jgħidlu jekk trid tista' tfejjaqni, jekk trid. Hemm dak il-bżonn ta' fejqan spiritwali. Livell ieħor importanti. F'dawn il-ġimgħat qed nirriflettu fuq dak iż-żagħżugħ mill-Arb li l-Madonna qaltlu kien jismu Franġisk Portelli. Ħaniċċelebraw 100 sena minn meta miet. Allura bil-fors iridu nfakruh. Il-Madonna qaltlu ibni bis-salib, ir-Redentur bis-salib kellu pjaga moħbija. Kun int devot tal-pjaga l-moħbija u xerred id-devozzjoni illum il-jum tal-ġimgħa bil-pjagi tiegħu intom fiqtu. Għalhekk fis-santwarju jkun hawn il-qrar. Niġi mill-bot, niġi mill-qrib, il-fejqan bil-pjagi tiegħu intom fiqtu. In-nies m'għadix temmen. M'għadix temmen li dan Ġesu ikbar mid-dnub tiegħi, ikbar mill-vizzju tiegħi, ikbar mid-da tiegħi, ikbar mill-ħażen tiegħi, ikbar mill-vizzji tiegħi. Da Ġesu li twilet għalina jista' jfejjaqna mid-dnub. Għax għalhekk twilet għalina. U mbagħad il-Madonna x'qaltilha l-Karm Nigrima. Ħantik il-mediċina tal-fejqan mill-mewt. X'inhi? Ej 3 evamerijiet. 3 Ave Marijiet. Għadu nur ta' kemm il-ġisem tiegħi dan fil-qabar. Xi fisser? Li Ġesu ma spiċċax fil-qabar mejjed imma rxoxta. U għalhekk qed nagħmlu l-Ewkaristija Ġesu ħaj. U l-Madonna l-ewwel fost il-mifdijin ma baqgħetx fil-qabar assunta. Ej 3 Ave Marijiet. Għax intom ukoll ftakru. Il-mewt mhix full stop imma koma. Xirridu iktar? Xirrid iktar il-bniedem quddiem dal-fejqan tal-imħabba t'Alla li għandna bżonn għax qalbna maħluq għalik u Alla u ma ssib serħan jekk ma tistrieħx fik. Il-fejqan mid-dnub jien m'iniex perfett. Imma inti Ġesu li twelid tal ikbar mid-dnub tiegħi, ikbar mill-vizzju tiegħek u kemm ninżel u nieqaf u ngħidlek jekk trid tista' tfejjaqni, aħfirli. U tkun kemm tkun kifra l-marda tal-lebra, tifhmuni, ikun kemm tkun kbir id-dnub, Alla tiegħi ikbar mid-dnubit tiegħi. U l-aħħar ħaġa, il-Madonna ta' Pino qed turina li l-mewt mhix l-aħħar kelma. Kemm hawn messaġġ sabiħ f'das-santwarju. Il-fejqan mill-ġrieħi tagħna u l-qawmien permezz ta' Ġesu mill-imwiet. Inresqu issa lil-mulej it-talb u l-intenzjonijiet tagħna. Nitolbu għall-Papa Ljun l-isqof tagħna Anton, is-saċerdoti l-aktar dawk li jamministraw f'dan is-santwarju għażiż, jisimgħu n-nies. Hekk nitolbu għas-sisters l-Ursolini li jagħmlu s-servizz, partikolarment tal-akkoljenza, imma l-ikbar servizz huwa li jitolbu hawnhekk. Filgħodu, fil-għaxija, f'nofsinhar, il-qadi huwa talba. Nitolbu wkoll għal dawk li jiġu hawnhekk. Jew illum se jagħmlu xi operazzjoni u talbu it-talb tagħna, nitolbu. Id-dinja qed tilab man-nar, qed timbex biex ikun hawn il-konfużjoni u l-ġlied. Biex inkomplu nipprogrammaw l-armamenti
u mhux biex innaqsu l-faqar u nollu l-edukazzjoni u nieħdu ħsieb is-saħħa. Din hija l-mistħija tas-seklu tagħna. Hekk jew nitolbu lill-Madonna biex tbiegħed minna il-vjolenza tad-dar, is-swat, il-gwerer, il-vjolenza li ssir bl-ilsien, bil-kliem, bil-kalunji. Nitolbu għal dan il-fejqan, nitolbu il-mejtin tal-familja t-tard, l-eżistana mejtin, għatijom mulej mistriħ għal dejjem fil-ġenna. Nitolbu. L-aħħar talba tista' tkun tiegħek. Dan nitolbuh bi Kristu Sidna. Ħallejtu għalla sema biex tgħix fost il-bnedmin, sir bniedem wieħed minna biex tifdi lil-ħatin. Sir bniedem wieħed minna biex tifdi lil-ħatin. O bambin xkejken ħelwa tarbija, ejja eħlisna mill-lajb tal-ħtija. O Alla taħnina min kemm dbati għaddejt minħabba dawk li fdejt. Min kemm dbati jaddejt minħabba dawk li fdejt. Imbira kint mulej Alla tal-ħolqien kollu fi tjubitek tajtna l-ħobs li qegħdin nofrulek frott tal-art xogħol il-bniedem minnu jsir għalina l-ħobs tal-ħajja. Imbira kint mulej Alla tal-ħolqien kollu, fit-tjubitek tajtna l-imbit li qegħdin nofrulek frott tad-dilja u xogħol il-bniedem, minnu jsir għalina x-xorb tar-ruħ. Il-qana mulej Alla tagħna qum li unidma qudiemek, ikun jogħġbok da s-sagrifiċċju li qegħdin nofrulek. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom joġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Fil-ħniena tiegħek mulej ilqa' l-offerti tal-poplu tiegħek biex bihom niksbu f'dawn il-misteri tas-sema dak li nistqarru minn qalbna bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej ma'kom, nerfo qlubna l-fuq, iż-żuħajl il-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq mulej tajjeb u taġita s-salvazzjoni tagħna, dejjem u kullimkien inroddulek ħajr. Inti llum dawwalt il-ġnus u rejthom fi Kristu l-misteru tas-salvazzjoni u bid-dera ta' ibnek fostna bħala bniedem li jmut fejjaqtna bis-sebħ il-ġdid tal-ħajja li qatt ma tintemm. Għalhekk mal-anġlu mal-qaddis ninfaħruku bil-qalb intennulek. Qaddis, qaddis, mulej Alla tal-eżerċti. Smewitu l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-oli tas-smewija. Nbirek minn ġej fisem il-mulej. Osanna fl-oli tas-smewija. Qaddis tas-sewint mulej inti lajn ta' kull qdusija, qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Meta kien sar jingħataw minn rajħi bati ħal-ħobs radd il-ħajr qasam tali d-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata likom. Ekku kol wara li klaħal kalċi reġa' radd il-ħajr tali d-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu l-kol, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi
tal-patt il-ġdid li jibqa' l-dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet, għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi jinħabru għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajra x'oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Miċ-ċokontana qed nitolbu biex l-Ispirtu Santu jaqadna ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu mulej. Ftakar fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba mal-Papa Ljun, l-Isqof tagħna Anton, il-Ministri tiegħek kollha. Ftakar fil-qaddejja tiegħek Karmenu u Joseph Attard, il-mejtin tal-familja Attard. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna għalina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, mal-Verġni mqazzhom Malla Marija, San Giuseppe, l-Apostli, San George Preka u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberja tiegħek sa mill-bidu tad-din jagħmel illi magħhom infaħruk, insebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħ kull glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Jekk trid tista' tfejjaqni, nagħmlu l-qalb, intennu t-talba tas-salvazzjoni tagħna, missierna. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba fil-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna, hekk inkunu ħilsa dejjem midnub, imħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew nittamaw lejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom isliem, natikom islim tiegħi tħarix lejn dnubietna, ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek għatija slim. Laqda li jintrid fint li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom, għatu l-paċi l-xulxin. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, ħenna għalina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, ħenna għalina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Mulej Ġesu għamel li din itqarbina bil-ġisem u d-dem tiegħek ma tkunx il-kundanna tiegħi, iżda l-ħnina tiegħek tkun għalija l-ħarsin u l-fejqan ta' ġismi, ta' moħħi u ta' ruħi. Dan hu l-ħaruf talla, dan hu li jneħħi d-nubiet tad-dinja, ħen jien dawk mistiedna għal dilikla tal-ħaruf mulej. Sema
nitolbu. Mulej jmexxi l-poplu tiegħek kull xorta tajnuna, fit-tiba tiegħek jieqaf magħna, kabbar fi qlubna l-frott tal-qawwa biex waqt li nirċievu dan id-don minn għandek bih nistennew nitħejjew tajjeb għalih bi Kristu Sidna. Amen. L-aħħar talba 3 Ave Marjiet lil Madonna kif istess xtaqet minn dan is-santwarju u mbagħad wara min irid ikun hemm ftit talb, ftit momenti ta' talb fil-kappella biex nirċievu l-barka ta' Marija. Ejjew, eżies, nitolbu għat-trabiċ kejknin għaż-żgħażagħ tagħna, għall-marit l-aktar dak li dieħel għall-operazzjoni, għal dik l-om li qed tħabbat wiċċha ma' mart terminali, għal dak il-missier żagħżugħ illi llum dieħel għall-operazzjoni. Intu koll li għandek bżonn it-talb, u iktar inti, int fejn int u int min int li taħseb li l-Alla nsik u m'għandekx min jitlob għalik. Il-mulej magħkom, iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Slim għalik Marija, bil-grazzja minnija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzja minnija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Marija, bil-grazzja minnija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Issa fissija. Flimkien, Madonna ta' Pino, Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Morru fil-paċi ta' Kristu. Il-ġurnata tajba lil kulħadd.